Il-qorti ċaħdet iż-żewġ talbiet li resqu l-Partit Nazzjonalista biex isiru ir-recounts fit-8 u 13 il-distrett. Bekk il-Partit Laburista se jżomm il-maġġoranza fid-distrett ta' Għawdex u fit-8 distrett li jinkludi l-Birkirkara. Skont il-Kummissjoni Elettorali, il-Partit Laburista kiseb maġġoranza ta' 9 voti fuq it-13 il-distrett u maġġoranza ta' 8 voti fuq 8 distrett. Il-Partit Nazzjonalista beda jinsisti li fl-att tal-voti ta' dawn iż-żewġ distretti saru xi żbalji. Fit-8 distrett il-Partit Nazzjonalista beda jgħid li kien hemm żball ta' 50 vot li ingħataw lil Michael Għaxa u mhux lil Claudette Buttigieg, filwaqt li fit-13 il-distrett kien hemm 10 voti li mhux magħruf fejn marru. Imma l-qorti ċaħdet il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista u ma ċċettax li jsiru recounts f'dawn iż-żewġ distretti. Il-kandidati eletti fuq 8 distrett huma Chris Cardona, Edward Zammit Lewis u Edward Cicluna għall-Partit Laburista u Tonio Fenech u Beppe Fenech Adami għall-Partit Nazzjonalista. Fuq 13 il-distrett kienu eletti Anton Refalo, Franco Merci u Justin Caruana għall-Partit Laburista u Giovanna De Bono u Chris Sajt għall-Partit Nazzjonalista. Għal din il-leġislatura, il-Parlament se jkun magħmul minn 69 membru parlamentari. Dan wara li l-Partit Nazzjonalista se jingħata 4 siġġijiet biex jirrifletti l-ammont ta' preferenzi li akkwista f'din l-elezzjoni li se jmorru għal kandidati Fredrika Zoppardi, Claudette Buttigieg, Carmen Mifsud Bonnici u Paula Mifsud Bonnici.